Il-mozzjoni tajt li l-abbozz ta' liġi dwar l-introduzzjoni tad-divorzju għandu jkun diskuss fil-Parlament fl-iqsar żmien possibbli bid-deputati se jingħataw vot ħieles. Jekk l-abbozz ikun approvat fil-Parlament, imbagħad ikun jista' jsir ir-referendum permezz ta' klawsola li għandha tiddaħħal fi stadju tat-tielet qari. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Prim Ministru qal li minħabba li se jkun qed jagħti vot ħieles ma jistax jagħti garanzija li dan l-abbozz iwassal għad-diskussjoni fil-Parlament. L-emendi prinċipali mresqa mid-deputat Nazzjonalista Jeffrey Pullicino u sekondati minn l-Muljet ma ġewx approvati mill-eżekuttiv. Fl-eżekuttiv Nazzjonalista hemm membri parlamentari li ma jistgħux jivvutaw kif ikkonferma l-Prim Ministru nnifsu. Hemm numru minnhom illi m'għandhomx dritt jivvotaw. Għax 13 biss mill-35 għandhom dritt jivvotaw u f'din diskussjoni allura kellna membri parlamentari illi m'għandhomx dritt tal-vot. Però parteċipaw bisħieħ. Jeffrey Pullicino pereżempju, l-Muljet, insomma, sa nippubblikaw il-lista. Kemm Jeffrey Pullicino kif ukoll l-Muljet ma qablux mal-mod li bih ittieħed il-vot fl-eżekuttiv. Jiena jekk ikolli ngħid l-unika ħaġa li tibqa' tħassibni l-fatt li potenzjalment nistgħu fuq din il-materja daqshekk sensittiva nistgħu potenzjalment ma ngħaddux ir-referendum. Jiena nixtieq nisma' in-nies u nifhem li hemm barra nies li qed ibatu u naħseb li s-sitwazzjoni preżenti li dawn ma għandhomx triq oħra irridu nkunu sensittivi għaliha. Il-Prim Ministru qal jekk il-liġi tgħaddi fil-Parlament u r-referendum ikun jista' jsir, dan se jkun ibbażat fuq il-kontenut tal-abbozz ta' liġi imressaq fil-Parlament. Iżda f'Lulju li għadda l-Prim Ministru kien iddikjara li deċiżjoni bħal din m'għandix titħalla f'idejn il-membri parlamentari. Ġajt irrepetejt il-pożizzjoni tiegħi li jiena kontra l-introduzzjoni tad-divorzju u fi kwalunkwe każ inħoss illi dak il-privileġġ ta' deċiżjoni daqstant importanti fuq xi ħaġa daqshekk vitali għal soċjetà tagħna, ġifieri l-familja, dik id-deċiżjoni semmaj m'għandhomx joħduha 69 ruħ fil-Parlament imma għandha tittieħed mill-elettorat. Iżdissa din il-liġi trid tgħaddi l-ewwel mill-Parlament biex imbagħad ikun jista' jsir referendum.